L-intrapriżi ġodda u negozji żaru medji fl-isfera ta' teknoloġija issa għandhom l-appoġġ ta' pjattaforma virtwali biex jittestjaw il-prodotti tagħhom qabel jidħlu fis-suq. Dan permezz ta' inkubatur virtwali, magħruf bħala Technology Assurance Sandbox. Il-kap ta' teknoloġija fiħdan l-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali, l-MDIA, spjega li l-proċess huwa maqsum fi tlieta fejn qabel ma jsir l-iżvilupp tal-prodott f'inkubatur virtwali, il-persuna trid timla l-applikazzjoni biex l-awtorità tagħmel l-assessjar u l-pjan tal-oġġettivi wara l-prodott innovattiv. Intqal li l-MDIA se tkun qed tiċċertifika kollox. Is-sandbox toffri a safe environment fejn jistgħu jagħmlu id-development tagħhom in line ma' standards adotta l-awtorità li huma based fuq international standards biex bil-mod il-mod pass wara pass journey li nagħmlu flimkien mal-applikant ikunu jistgħu jilħqu stadju fejn ikunu fully certified. Waqt it-tnedija ta' dan is-servizz għall-intrapriżi, l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li l-ħsieb ewlieni tal-Gvern huwa li nkomplu ntejbu u nsaħħu l-prodott lokali diġitali ta' pajjiżna. Dan kif fuq naħa għandek il-fornitur li se jkun jista' jbih b'rasu mistrieħa prodott li qed jaħdem kif suppost u fuq naħa l-oħra l-fiduċja tal-klijent li se jinvesti jew jixtri prodott li jkun għadda mingħajr bil ta' standards għolja rikonoxxuti fuq livell Ewropew. Din is-sandbox dak li ħadd tkun qed tagħmel li tagħti timbru eventwalment li kif prodott innovattiv jekk hux bl-intelligenza artifiċjali, hux blockchain jew teknoloġiji oħra dak li jkun il-konsumatur għandu serħan il-moħħ li dak li qed jixtri jew dak li qed jikkonsma huwa proprju dak li qed iħallas għalih. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali, Dr. Joshua Ellul, saħaq li l-awtorità kienet l-ewwel waħda li implementat is-sandbox filwaqt li pajjiżi oħrajn għadhom fl-ewwel stadji.